Fl-aħħar 4 ġimgħat insterqu aktar minn 100,000 euro wara li madwar 200 persuna ingidmu minn messaġġi qarrieqa li ntbagħtu permezz ta' SMS jew email. Dan ġie kkonfermat minn stqarrija maħruġa mill-Pulizija fejn fl-aħħar ġimgħat kellhom madwar 200 rapport, jiġifieri bejn 12 u 20 kuljum. Filwaqt li minn dawn inġibdu b'serq minn kull vittma ta' kontijiet bankarji bejn 800 euro u 1,800 euro. Net News kellem ma' Surġent xahar mis-sezzjoni tas-Cybercrime fih dan il-korp tal-Pulizija li spjega aktar dwar din is-sitwazzjoni. Ħalles għandna skems għaddejjin fejn għandna nies minn barra jużaw entitajiet lokali sabiex jibatulhom messaġġ fejn dan wara jafsu ġolink u jaħduhom ġew website qarrieqa fejn minn hemmhekk idaħħlu kredenzjali tagħhom u jispiċċaw jiġu frodati ammonti ta' flus. Dawn il-messaġġi qarrieqa jistgħu jvarjaw bejn wieħed li jingħata istruzzjoni biex jaċċessa link u jħallas miżata amministrattiva żgħira u oħrajn li jimitaw operaturi ta' banek lokali u jitolbu tranzazzjoni msejħa essenzjali biex jiverifikaw x'informazzjoni jew tranzazzjoni. Wieħed mħeġġeġ biex ma jaġġiex biex jafas fuq xi link u jagħti informazzjoni privata. Biex tinduni jekk il-link mibgħut għandix tqajjem suspett minkejja li l-indirizz tas-sit ikun simili ħafna, wieħed għandu jara jekk l-istrixxa tal-indirizz hux ġenwin, hekk kif ħafna drabi jkun hemm xi jittri li jvarjaw. Is-surġent għadda appell għal dawk kollha li jkollhom suspett ta' skemm. Meta wieħed jissuspetta li għandu skemm m'għandu qatt jafas f'dak il-link li jirċievi fil-messaġġ sabiex jiddirekt ġew website jew ġew email ieħor. Fl-istess ħin huwa għandu juża l-internet bħala sors ta' informazzjoni fejn jaqbad dak il-link jidaħlu fil-portal ħajara x'website titellalu kif ukoll jista' jiċċekkja il-websites tal-entitajiet lokali f'dan il-każ u jara fejn anke hemm ħafna avviżi min-naħa tagħhom u anke min-naħa tagħna tal-Pulizija. U biex żgur ma tinghidimx, għandek dejjem tidħol fis-sit elettroniku ġenwin tal-operatur postali jew tal-bank li hi magħrufa pubblikament. Verifikazzjoni ta' SMS jew email li jintbagħat għandha dejjem issir jekk hemm xi suspett ta' skemm.